Id-donazzjonijiet ta' DB Group lil Partit Nazzjonalista fi ħlas ta' pagi ta' uffiċjali u għotjiet oħra jeċċedu €900,000 fuq medda ta' ftit snin. Żvelat dan il-gazzetta kulħadd li qalet kif persuni mill-Partit Nazzjonalista li tkellmu magħha qalu li minkejja l-bluff ta' Simon Busuttil waqt il-maratona ġbir ta' fondi li se jrott il-flus lura ma tax imqar ċenteżmu lura. Fil-fatt issa kien Simon Busuttil innifsu li konferma li mhux se jħallas il-flus lura anke jekk iddeskrivihom maħmuġin. F'intervista ma' Times of Malta, Busuttil qal li tkellem f'rabja iżda mbagħad reġa' darlu. Il-ħadd meta beda jinqabad f'taħwida wara l-oħra għalek. Jiena ngħidlu jekk il-flus tridhom lura, ħudhom lura għax aħna flus maħmuġin ma rridux. Iżda issa qal meta ddiskutejna l-kwistjoni internament u riflettejna dwarha, staqsejna lilna nfusna jekk għandniex nirritornaw lura xi ħaġa li hija legali. Simon Busuttil li bħala parti mill-iskema Pagi PN kellu l-kumpanija tal-partit tiegħu toħroġ invoices folots, żied jgħid li jekk jagħtiha lura ikun qed jagħti l-messaġġ li jagħmel xi ħaġa ħażina u żied li hu u l-Partit Nazzjonalista lesti jiġġieldu l-każ quddiem il-Kummissjoni Elettorali. Saħansitra Busuttil qal li dan saħħaħ l-immaġni tiegħu ta' xi ħadd favur governanza tajba. Wara l-inkjesta Capital One li fiha issemma Beppe Fenekadami, il-ħadd li għadda filgħodu fil-fatt Simon Busuttil ipprova idawwar il-fatt li Mario De Marco kien imħallas bħala konsulent legali minn DB Group f'opportunità u qal li talab lil De Marco jirriżenja mix-xogħol li jagħmel lil din il-kumpanija. Imbagħad infex jgħajjar lil din il-kumpanija li investit miljuni fi snin li għaddew u deċidiet li tkompli tinvesti taħt dan il-gvern ukoll. Madankollu waqt li Busuttil infex f'tajjir fuq DB Group u qal li ġiel lil De Marco jitlaq minn konsulent tal-grupp jew viċi kap, u stess kien jaf li DB Group kienu qed iħallsulu l-pagi tas-Segretarju Ġenerali Rosette Take u tal-Kap Eżekuttiv Brian St. John. DB Group żiedu li kien salejled dan it-teatrin kollu li l-Partit Nazzjonalista talab biex jitħallsu il-pagi ta' dawn it-tnejn. Iktar tard fil-ġimgħa One News kixef fatt kruċjali fl-istorja kollha li sallum għadu mhux miċħud. Kien Simon Busuttil stess li ftit wara li sar kap tal-Partit Nazzjonalista kellu laqa ma' negozjanti u eżiġa li dawn iħallsu il-pagi tas-Segretarju Ġenerali. Sena wara Busuttil reġa' laqqa lill-istess negozjanti biex jitlobhom iħallsulu wkoll il-paga tas-CEO. Dan il-fatt mhux talli ma ġiex miċħud iżda saħansitra issaħħaħ wara li l-eks Segretarju Ġenerali Chris Said u s-Segretarju Finanzjarju tal-Partit Nazzjonalista Alex Perici Kalascione it-tnejn li huma ħasslu idejhom u qalu li ma kinux involuti. Mario De Marco min-naħa l-oħra giddeb lil Busuttil meta qal li ma kienx Busuttil li talbu jirriżenja mix-xogħol ma' DB Group iżda iddeċida hu. Sallum il-Partit Nazzjonalista għadu jitkellem biss fuq x'ħad donazzjonijiet fl-2016. Dan wara li DB Group kixef u giddeb lill-Partit Nazzjonalista meta iddikjaraw li tawhom €76,000. Id-donazzjonijiet fis-snin ta' qabel kienu iktar. Madankollu Busuttil meta mistoqsi qal li lilu mill-partit qalulu biss x'ingħataw donazzjonijiet fl-2016. Xi ħaġa li ftit tista' titwemmen għax bħala kap li nnegozja u ħoloq skema Pagi PN kien jaf bleżat x'taw DB Group matul is-snin u li dawn jammontaw għal €900,000.